Għal Robert Abela l-aħbar li ħarġet dwaru it-tlieta hija bispin. Iżda fl-istess nifs ammetta li din kienet deċiżjoni konġunta li ttieħdet flimkien ma' uffiċjali miċ-ċivil. Dan kollu jfisser li fl-aħħar mill-aħħar Abela kellu jbaxxi rasu u ma jmexxix bit-tieni deal ma' Stewart. Mistoqsi minn Net News għal rrid jagħmel deal ieħor ma' Stewart Healthcare minkejja li kien jaf li kienu diġà serqu l-miljuni mill-poplu Malti u Wawċi, Abela qal li din l-aħbar kienet bispin u prova jindika li mhux vera li kien hemm segretarju permanenti illi waqfu. Kif irid tagħmel deal ieħor ma' Stewart? Mela, dak din l-ispin. L-ispin, Prim Ministru, inti qed tgħid li spin. Din l-ispin li qed jipprova jagħti l-kap tal-Oppożizzjoni. Tikdibt l-Awditur Ġenerali ta' L-Awditur Ġenerali, l-għonet tgħidlix li kdibt għaliex l-Awditur Ġenerali li tant kien jaf dwar il-korrettezza ta' dak li qed jien pubblikament illi lanqas biss ħadd il-ħtieġa li jibgħat għalija. Bil-Prim Ministru jispiċċa jgħid li d-deċiżjoni finali kienet waħda konġunta, filwaqt li bi kliemu stess indika li din id-deċiżjoni ttieħdet wara l-pressjoni kbira li saritlu mill-ħaddiema taċ-ċivil. Kien hemm deċiżjoni finali meħuda b'mod konġunt illi d-deal ma kellix tiġi. Konferma li daw ma qablux miegħek ma rridux jiffirmaw u jiffirmaw. Kienet deċiżjoni konġunta li ma niffirmawx. Li kien għalik wara l-Ministru Chris Fearn, bajtu għaddejjem b'dad-deal. Għandek żball kbir. Għalhekk hija spin. Ma jixtbal Prim Ministru li dawn huma fatti u verità. Veru xejn. Intant Robert Abela prova jieħu l-mertu għal fatt li l-isptarijiet ingħataw lura lill-poplu Malti, meta dawn ngħataw lura wara pressjoni illi saret mill-Partit Nazzjonalista fost oħrajn permezz tal-kawża fil-qorti li fetaħ id-deputat Adrian Delija. Id-deċiżjoni tagħna kif taf li l-isptarijiet ġew lura fidejna b'deċiżjoni illi ħal-Gvern bil-kundizzjonijiet illi imponejna aħna. Babela issa spiċċa qed iddubita jekk kienx hemm serf dan id-deal skandalus. Dan meta kulħadd jaf li dan id-deal ser lil poplu Malti aktar minn 400 miljun euro fi 8 snin biex issa il-Prim Ministru għadu qed jinħeba wara l-NAO. Jiena ktibt lill-Awditur Ġenerali u tlabtu biex jistabbilixxi jekk hemmx diskrepanzi bejn dak li taw Stewart bħala servizzu provvista u dak li ħallasnihom. Aħna jekk jirriżulta illi hemm dawk id-diskrepanzi se nkunu mbagħad qegħdin inżiduhom fil-talbiet li hemm pendenti quddiem l-arbitraġġ internazzjonali. Mistoqsi mill-ġurnalisti jekk il-Gvern Laburista u se jiddistanzja ruħu mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Robert Abela naqas milli jwieġeb u qal biss li hemm proċess investigattiv għaddej fil-qorti. But don't you think that the Labour Party should distance itself from Joseph Muscat at this stage? Diġà kont ċar fit-tweġiba tiegħi hemm proċess illi jinsab għaddej proċess investigattiv quddiem il-maġistrat inkwirenti. Pressat minn Net News biex jgħidilna qala ma waqqafx dan id-deal ma' Stewart, Abela bħas-soltu ħarab milli jwieġeb. Prim Ministru għax meta kellek iċ-ċans ma waqaftux dad-deal jekk kien skandaluż. Prim Ministru m'intix komdu twieġib m'intix tweġibna xiex baqgħet tikdbilhom il-poplu Malti. Grazzi. Marija Franca Lanza għal Net News.